Hello, nilqawkom għal podcast ieħor, il-podcast tas-Satar mit-temi kbar, għażar u llum għandna 4 studenti ġodda minn skola daqsxejn differenti mill-aħħar darba. Illum għandna naqra taħlita, għandna tifel, l-ewwel tifel ħajkun fuq il-podcast għax s'issa kollha tfajliet kienu sewwa. U magħna llum għandna lil Melania. Hello. Għanna lil Zeja. Hello. Għanna lil Jan. Hello. U għanna lil Elena. Hello, jena jisimni Zeja Kirkop, għandi 10 snin. Hello, jien Jan Seekers, ma għandi 11 sena. Jena Melania Zoppardi, għandi 10 snin. Jien jisimni Elena Farrugia, ġejja mill-iskola primarja ta' Birkej Kara, għandi 10 snin. Nġi mill-kullet Santa Teresa da Birkej Kara. Il-passatemp tiegħi huwa il-karat. Fil-free time inħobb nilab futbol. Il-passatemp tiegħi huwa nisfen. Nilab il-futbol. Is-suġġett favorit tiegħi huwa xjenza. Suġġett favorit tiegħi huwa matematika. U jiena ġejt hawnhekk biex nieħu gost. Biex nisma' l-opinjonijiet tal-oħrajn. Ġejt hawnhekk għax esperjenza ġdida. U jiena ġejt hawn biex nagħmel differenza. Kif intom l-ewwel nett illum? Tajjeb, kollox sew orrejt tal-ġen tal-ġaħjar, is-sod ġieli nisma' mhux ħażin jew dawn daw kollha tajbin. Aħjar. U llum se nitkellmu x'inhi t-tema tal-lum? Ambjent. L-ambjent, preparati. Mela, l-ambjent, issa aħna x'nifhmu biha l-ambjent, x'tifhmu biha l-ambjent? X'inhu l-ambjent? Tkellmu, biex intridu. Il-natura madwarna. In-natura ta' madwarna, x'iktar. Jkun hemm ħafna annimali u siġar biex iġibuna l-ossiġnu. Per eżempju, Iva, orrejt, jekk ikun hemm. Fejn ikun hemm? X'iktar, x'inhu l-ambjent? X'nifhmu? L-ambjent hija natura biss. Djar ta' ħafna annimali. Annimali biss? U nies. Anka nies, id-djar tagħna fil-verità huwa parti mill-ambjent. L-ambjent huwa dak kollu li hawn madwarna. Aħna hawnhekk għandna ambjent f'dil kamra wkoll. L-ambjent ta' din il-kamra, mhux hekk l-ambjent ta' din il-kamra m'hawnx natura, hawn natura, le, xi pjanta għandna wara. Eżatt. Imma l-bqija l-ambjent ta' din il-kamra huwa magħmul minn x'inhu magħmul f'dil kamra mill-linjama, mara, kodba, x'iktar. Il-mikrofon se noqdimna. Minna, u x'hekk. Dak huwa l-ambjent. U kull ħaġa li teżisti madwarna, mhux veru. Imma nitkellmu ftit dwar l-ambjent, forsi iktar in-natura, x'għandna nsemmu l-ambjent aktar ngħidu fuq in-natura u hekk. X'taħsbu fuq in-natura hawn Malta? Hekk. Dejjem tibda tonqos għax in-nies dejjem jaqtaw is-siġar biex jagħmlu l-affarijiet bħall-injam u hekk. U taħseb li għalhekk biss jaqtawhom is-siġar? Le. Xiex, tkellmu, ta' tux id-dejqu, għani tħares law, ma tkellmu intom ukoll, ġifieri. Għax jaqtaw is-siġar biex jagħmlu l-karti, biex nqogħdu niqraw u naħdmu l-iskola. Imma hawn ħafna nies li jarmu mal-arts u mhux tajjeb. All right. Issa intom semmejtu taqtaw is-siġar forsi biex nagħmlu l-karti. Ejja ngħidu li naqtaw is-siġar biex nagħmlu l-karti u l-injam u hekk. B'xi mod ifhimni isak trid issir. Hux veru, trid issir. Imma l-ar x'inhu? Naqtaw ħafna. Mela, eżatt li naqtaw ħafna żejjed u biex Jibnu l-bini. biex jibnu pereżempju li naqgħadtu s-siġar pereżempju biex nibnu xi ħaġa. Hux veru, naħseb dik hija waħda mill-ar l-iktar fajt kora, isek orrejt tgħidli mhux xorta tuża eventwalment xi tuża dik l-art għal xi ħaġa ma mhix l-istess, hux veru. Taħsbu li għandna ħafna bini u Malta. Taħsbu li għandna żejjed imma? Naħseb. Naqra żejjed. Naqra żejjed, u għalfejn taħsbu li għandna żejjed bini? U Malta. Ejja, x'taħsbu? Għax jaqtaw ħafna siġar. Le, ma dik jaqtaw ta' siġar biex nagħmlu ħafna bini, ma l-fejn taħsbu li għandna ħafna bini hawn Malta. Għax jiġu ħafna turisti.
Mela, inti qed turisti x'qed Għax ġo ħafna nies. Jiġu ħafna nies, mela ħafna drabi naħseb it-turisti fil-verità, it-turisti iktar fil-lukandi. Eżatt, imma ġifieri jibnu balla ħafna lukandi. U ristoranti. U ristoranti, u businesses, u x'veru. Għal ġaġa. Malta żgħira, allura jibnu iżjed bini ħalli t-turisti jkollhom fejn iduru u anke n-nies ta' Malta. Naħseb jien aktar forsi biex jiġu joqogħdu pereżempju, u x'veru. Biex nġibu iktar flus mit-turisti. Per eżempju, eżattament. Però taħsbu li jekk nibnu ħafna ħanżidu għam it-turisti? Le. Ġifieri taħsbu li għadija tajba din nibnu ħafna biex forsi jiġu turisti? Le, u x'għandna nagħmlu biex jiġu iktar turisti? Il-pajjiżna tkun iktar nadifa, ikollna iktar ambjent u arja nadifa. Ikon iktar siġar u pjanti. Ġifieri taħsbu li dawk l-affarijiet jiġbduhom iktar kieku turisti? X'iktar, x'nistgħu nagħmlu iktar? X'nistgħu nagħmlu biex forsi hekk l-ambjent ta' madwarna aħna f'Malta speċjalment jilqa' iktar kemm għalina u kemm ejna nsemmu t-turisti, nsemmuhom ukoll biex jiġu t-turisti iktar, x'għan jiġbduhom it-turisti? X-turisti barra minn Malta m'hemmx ambjent. Per eżempju, x'taħsbu li jiġbidhom it-turisti dawn Malta? Il-turizmu, tradizzjonijiet. All right, inti qed l-istorja wkoll tradizzjonijiet x'inhu il-baħar? Eżatt, il-baħar. Issa semmejna l-baħar allura. X'taħsbu dwar il-baħar f'Malta? Taħsbu nieħdu ħsiebu ħana biżżejjed? Le. In-nies jewwadbu ħafna ħmieġ u noqtlu l-annimali bħal friken u ħutu hekk, allura ma jkollniex iktar fil-baħar. U hemm ħafna annimali jinqabdu fil-plastik li jarmu fil-baħar. Eżatt. Infatti rajna kemm il-darba f'Kieren pereżempju bil-plastik imdawwar u mhux veru, vera dnub. Imsiken. Imsiken. Tafu b'xi affarijiet li għandna pereżempju f'Malta skemi pereżempju biex nipproteġu l-ambjent jew biex ngħinu biex tafu pereżempju. Per eżempju, jkun hawn xi nies imorru natfu il-baħar għal jkun iktar nadif u ma jweġġawx l-annimali u jiklu. U jispiċċaw imutu. Eżattament, għandna pereżempju s-sistema tal-cleansing ngħidulhom aħna li jmorru jduru kull lokalità jew anke fi ibħra u bajjiet eċetera u xekku jiġbru jippruvaw natfu x'iktar xi skemi iktar hawn biex ngħinu l-ambjent. Ma ġana rajt li ikun hemm il-ħmieġ fit-toroq u jmorru jiġbruh. All right, min jiknes it-toroq pereżempju, eċetera. X'iktar? Il-wildlife. Tal-wildlife. Wildlife jew tal-bird life u tal-eżatt, daw li l-entitajiet li jew laqdiet volontarji u xek li jieħdu ħsieb l-annimali. Proset, tal-animal welfare pereżempju u x'veru. X'iktar, x'tafu iktar? Pereżempju minħabba l-iskart u hekk xi skemi għandna f'Malta. Ta' xommimu. X'jagħmel xommiemu? Inaddaf il-bajjiet u l-art. U jagħmel ħafna xommiemu propja nħoloq mhux biex inaddaf imma biex għalfejn nħoloq xommiemu. Biex jifqu it-tfal ma jagħmlux mal-art. Eżatt, biex jitgħallmu minnu. Proset, eżatt. Xommiemu ġie mwaqqaf biex jgħallem propja bħala mezz edukattiv biex iwassal it-tagħlim fuq il-nieħdu ħsieb l-ambjent. X'iktar hawn eżempju fejn jidħol l-iskart. Xi skemi li għandna pereżempju nistgħu nagħmlu aħna li aħna għandna nieħdu ħsieb nagħmluha. Pereżempju, nġibu basket magħna minn flok nagħmluhom mal-art, pereżempju s-sigaretti u l-bottles, nagħmluhom hemm ġew hekk ma jkun hemm xi wieħed ħdejna jew jkun mimli. Eżattament. Xaw iktar. Kajk imorru outing ma tal-iskola, mhux nitfgħuhom mal-art jew nfittxu dasbin jew nagħmluhom fil-basket u narmuhom l-iskola. Taħsbu li jaw biżejjed dustbins f'Malta li tiġini f'moħħi issa? Le. Kemm il-ġieli tkunu mixjin pereżempju tixtiequ tarmu xi ħaġa. Jew ikun mimli proset, x'tagħmel? Tibqa' żommu fidek għal Saddar. Jew sakemm issib dasbin. Eżatt, ma probbli għandek ċans iktar ta' Saddar minn mhux ġifieri biex dax aħna dinaw nikkritikaw ukoll għaliex le. Jiena veri dejjem meta jkun jinten jew jkollu xi dubbin jidu miegħu. Veru. Pereżempju bħal San Pawl
5 meters u dazbin, 5 meters u dazbin. All right, areas per eżempju hekk, speċjalment fuq daw tgħid eżempju kien hemm ix-xatt u hekk. Turisti. Ejwa, turisti, eżatt. Fimni tajjeb hekk għandu jkunux. Ħalli inti mhux taqta' qalbek għax veru tispiċ taqta' qalbek, mhux veru. Jien darba millux kont qed wkoll niftakarni banana fil-karozza u l-banana taf kif tkun tintarbija mhux ħadd tħaffżhomha fil-karozza jaqt inten. U nsuq, ħin kollu nittawel biex insib dazbin. Taf kemm dom tinsuq biex sibt wieħed. Għad twasal t-dar. Tasal id-dar, il-banana fidi hemmhekk nipprova. Ġifieri naħseb jien dik waħda mill-affarijiet li għandna tafu x'inhi problema pereżempju millux smajt xi ħadd jgħidli għalfejn m'hemmx biżejjed dustbins, x'taħsbu li hija l-problema? X'taħsbu għalfejn taħsbu li m'għandniex biżejjed dustbins? Għax huma expensive biex tagħmilhom. Għax in-nies minflok jarmu fid-dustbins l-aktar jaqblu jarmu mal-art. Imma forsi jarmu mal-art għax m'għandniex biżejjed. Għalfejn taħsbu li m'għandniex biżejjed, għax edna li sewwa li m'għandniex biżejjed u x'veru bil. Għax jidu jonfqu iktar flus. Biex jagħmluhom? Taħseb? Mhux daqshekk. Għalfejn taħsbu. X'iridu jiġri meta jkun hemm dustbin wara kollox, meta jkun hemm bin? Għax jidu they have to hire more people biex inatfuhom. Proset, dik hija waħda mill-ikbar problemi. U kun ma tilfu l-flus mbagħad. Dik hija waħda mill-iktar problemi mhux biżejjed, iridu jkollhom iktar nies biex ibattlu d-dustbins, mhux biżejjed, u iktar dustbins xorta trid iktar nies biex josiba. Waħda mill-problemi pereżempju li pereżempju millux sindku semmieli, sindku tara ħal saqsejt f'dwara tisma' fejn mhux biżejjed. Għalli għax diffiċli biex inti jkollok iktar nies biex jiġu anke biex jikinsu, eċetera. Ġifieri, funnily enough. U aħna pereżempju intu fejn jidħlu l-iskart, x'titalmu pereżempju intom? Ilhom jgħidulna bijek x'titalmu l-iktar xi jinkoraġġuna biex nagħmlu. Biex nagħmlu d-dustbins. Mela biex narmux mal-art, imma ġast narmu, aħna m'għandniex problema li narmu, aħna narmu żejjed, kulħadd jarmi, u x'veru. Separaw l-iskart. Eżattament, biex nisseparaw l-iskart. U x'ħloqna, x'sistemi ħloqna biex nisseparaw l-iskart? Tar-recycling, il-borza sewda, trasparenti u l-organik. U tal-organik, per eżempju, tal-organik milix ħafna li daħlet, eżempju, xek. U per eżempju, x'għandi iktar, għandna recycling ma' d-dar, neħorġu recycling, per eżempju, intom tirriċiklaw id-dar, tisseparaw l-iskart. Tisseparaw. Issa milux, jisu xi kemm sentejt li tilu max kemila, daħlet skema oħra ġdida għal-fliexken. Il-BCRS. Tal-BCRS, x'taħsbu dwarha? Vera taġobni, għax in-nies uħobbuhom il-flus. Di għanamlu statement għalih in-nies iħobbuhom il-flus. Biex irġibu iktar flus, biex irġemmaw u irġibu iktar flus, jgħamlu l-bottles. Ok, all right. U l-plastik ma jmurx fil-bahar u ma narmuħx mal-art, jissarraf hemmhekk u naqlaw il-flus. Taħsbu li għened, Għenet, għax minn flok jarmu mal-art jitfawom fil-BCRS. Umbat il-flix kan jitafġu u jihlu l-flus, umbat jiġi darbtej per eżempju 3 f'ġurnata u jirġa jamila ġdida l-borza. Eżattament, bidluwa. Ifimni, rajtu għek forsi jinqas flix kemm mal-arti u... Mux, naħseb naqsu. Ftit tara. Ftit. Konzi, l-lum saru jiġbru għom jinġili kont fuq mejda nħarri nara xaħat jistenni l-istiflixkom biex jiġu li. Ġili ġrat il-kom. Iġbri naħseb vera jenet. Ma jena kon id-dejquni, għax kollom jiħa, vera dejjaqni, kollem l-erja tal-Ivo. Tkun stiki u koll, meta bizzarbun, sin tkun tmur biex id-daħħal il-flix kien, ek, iż-zarbun ek. Waħħal. Veru, sfortunatament. Naħseb forsi tkun hemm iktar tindif u manutenzjoni tagħha. Mbagħad meta tmur ommi u misir jgħidu trid tiġi miegħi ngħidulhom le. Ommi jiena ma nkunx irid immur, imma tgħidli ejja ħalli jiena nżommlok il-borża u inti tdaħħalhom.
Ommi tibza anka l-missieri, għax darba kienem wieħed raġel u tefa wieħed u ma kienx daħal, reġa' daħal id-deħu għatajdu. Libna ħorri, veru, le perikoluza, Dik importanti jekk xi wieħed ma dakx ma tdaħħalx idek fl-ebda ħin, tistennih joħroġ waħdu jekk le. Jew nużaw xi botti liħor. Jew eżatt, jew timbotta b'xi ħaġa b'xi botti liħor, le qatt tiddaħlu jdejkom. Ikun hemm ħafna nies fit-toro u jmorru jfittxu fid-dustbins biex iġibu l-fliexken għax forsi ma jkollhomx ħafna flus, allura jmorru jiġbru fid-dustbin u dik il-ħaġa veru ddejjaqni. Għandek raġun, ma mhijiex dera sabiħa. Fis-sens tajjeb li għax wara kollox imbagħad ħajġu riċiklati u kollox, imma fis-sens ma tantx hija dera sabiħa. Għax ma jkollhomx flus biżejjed biex jixtru u jipprovod. Ejda bl-Ingliż jekk tadħol. To provide għal-familja. Eżattament. Jiena naħseb li jridu jagħmlu qisu ftit iktar minnhom għax ikun hemm ħafna nies, tkun maġla pereżempju, u jkun hemm xi 3 nies biex 5 boros dejhom. U mbagħad wara jkun hemm xi tistenna tiġi fuq. Ġieli ġat li dik ta' Naf. Jew toħroġ mid-dar biex tmur titfaħħom, bad tkun mimlija. Eżatt. Bad tkun ammorna x'imkien ieħor, bad jerġa' jkun mimlija. Ġejjek. Iva, jiddependi l-ġurnata li tmur fija, hemm ġranet partikolari. Nibvaw morru, per eżempju, meta ma jkun hemm x'nies, imma issa, per eżempju, għana ma jkunlix ħin, allura ngħidu n-nannu biex imur per eżempju, jgħaddi minn ħafna torru, allura jsiba iktar. Faċli, il-ħajmur. Iva, ma jennaħseb li at least għenet naqrax dak li jkun, jgħajtu da mux ħantfaw mal-arda, 10 cents per eżempju, jew mux ħanħalliħaw, u xveru jgħadu. Iġifiri naħseb minn dak il-lat għenet ftit, jgħajdu inti jgħat ħagġa għada tajbax, meta n-nis tmistilom il-bot, u xveru, emmek fej vera jibdew jamlu xaħġa. Isma, jien għandi daw l-erba mistoqsijiet għawnek. ħatazlu wahda, kull wieħed, u rritkon How fun. How fun, Iwa jinaħob ħafna l-lob. U di tazlu waħda, ħanaraw biex ħatuħorġu. Sawa, min ħajibdajja, nandu l-kuraċ. Inti, prosit. Neġbet waħda. Aqra jenna. Li kieku kellek tagħmel xi ħaġa li hija diffiċli immens, kważi impossibbli. Biex jittejjeb l-ambjent, xi tkun. Tkun xaġa diffiċli, veri li mux l-kem taqbad jamila għalek. Biex jifqu jitalaw il-bini, biex għazin kelli iktar ma jitalaw bini iktar jonqsu s-siġar u lafqu iktar natura. U mbagħad meta jitalaw il-bini dejjem ikun kbir, u mbagħad jekk pereżempju jaqa' joqtol ħafna nies. Għal-Madara San Ġiljan. Għal-Madara San Ġiljan kienu ħafna postijiet oħra kien hemm anke minn miet ġifieri minħabba fek. Dik hija kwestjoni li hija diffiċli ħafna, ċertu periklu, veru. Il-bini bla doċċ dik hija waħda mill-konsegwenzi tiegħu. U x'hekk, ħafna ġla forsi, ċertu nuqqas ta' attenzjoni, u x'vera. U inti qed eżempju xi saqsejk xi ħaġa kważi impossibbli. Taħsbu li hija impossibbli li jaqaf jitla' dal-bini kollu? Le. Le. Impossibbli mhijiex. Le. Għax dejjem, huma dejjem jibqaw jikunu per eżempju, jkun hemm dar u ma tkun veru antika, jridu jwaqqawha biex jibdew biex jibnu waħda moderna. Jew flex. Eżatt. U mbagħad allura tfittri tiġi tiswa ħafna flus. U jgħodu minflok jużawhom bħal karti biex jagħmlu kodba u hekk, jużawhom iktar biex jitellaw il-bini. Il-bini, all right. Però jiena dik rrid xi ħaġa, forsi li hekk vera tgħid jiena ġifieri fiction li vera kważi ma tistax issir. Kieku intom tistgħu tikkontribwixxu wkoll dawwar għax nistgħu jagħmlu tiegħek. Jien naħseb biex innatfu l-baħar għax dak kbir ħafna. U joqogħdu jimxu l-affarijiet. U ġifieri jkun hemm xi ħaġa xi tip ta' sistema jew makkinarju li jiġbor il-ħmiġ kollu li hemm ġol baħar? Bħal pool, fil-pool hemm ikun hemm pereżempju xi magina, pereżempju meta jkun hemm xi ftit nies jingħadfu. U mbagħad pereżempju bħal baħar hemm darb sejf f'ġurnata jew f'ġimgħa. Għax ikun jwadbu pereżempju kuljum daf kemm iwadbu u allura jkunu rridu
l-annimali jkunu jridu jibqaw ħajjin, mux kulħadd ikun jrid jibqa' ħaj. Ekku, eżatt. Minna nibza naqqa meta per eżempju ħut iż-żgħir, xi għandi ħut iż-żgħir. Meta jmur ġel-baħar nibża nħallih għax ma jmux ikun hemm xi ħġieġa u jifes fuqha. Alright. Jiena u hija meta morru l-baħar ikollna l-goggles nippruvaw naqbdu l-affarijiet. Namlu gozz imbagħad narmuhom fid-dustbin. Xeħlew, tajjeb, dejja tajba di, vera dejja tajba. Proset, ta' minek intatfu naqqa l-ambjent. Ma jekk ikun font ħafna ma nistgħu ma xmallaqux ħafna, feta jkun baxx. Mbagħad il-mama tgħidli, għala għandek bżonn il-goggles. Ngħidilha biex noqgħod nadda fuq. La, xeħlew. U mbagħad noqgħod nara l-ħut vera nħu gost. Le, eżatt, dik hija xi ħaġa sabiħa. Natura ta' taħt il-baħar. Ħafna sabiħa. Ġieli rajtu żempju xi dokumentarju jqogħdu jġibu l-affarijiet ta' taħt il-baħar, xi ġimiel. Imma pereżempju in real life ma jkunx daqshekk qisu nadif u hekk. Veru, skont fejn, nifhimni, x'aħna intom fejn tmorru tozzu probabbli fejn kun hemm in-nies. Mux me fejn morru l-oħrajn fil-bħra li. Naħseb barra minn Malta jkun hemm iktar natura taħt il-baħar u għawek ma tantx ikun hawn daqshekk. Tittoħroġ iktar il-barra biex issib. Għax fej dan fimni fej kun hemm ħafna nies anka l-ħutu hekk naħseb iktar jitlaqlem u hekk mhux ħajbqa' tajjeb noħolqu makkinarju mela li jnadda fil-baħar darbtej f'ġurnata, hekk ftemna. Pompa, isa pompa bħal tal-pool, mhux veru. Idea tajba, min jixtieq ikompli, xatt minn dinna ħajja. Inti? Ejja, inti l-kuraġġuż. Li kieku kellek tipproteġi li annimali u annimal wieħed li ma jkun u għaliex? Li kieku kellek tipproteġi annimal wieħed hekk. Probabbli l-iljuni għax ħafna nies issa qed imorru għall-kaċċa. All right, tal-iljuni imma jmorru jaqbdu l-iljuni. Ġieli jmorru. Ġifieri dik kieku tipproteġi l-iljuni. Għaliex l-iljuni hekk imma? Hekk jogħġbok għall-annimali. Dik il-king of the jungle jgħidulux. Jiena naħseb li xi annimal li għandu s-suf għax in-nies ikunu jridu jaqtawlu jaxruh biex jużaw biex jagħmlu xi kot jew il-biesi. Veru, l-annimali li jaxqulhom il-ġidda tagħhom biex nagħmlu la veru. X'iktar tom li tipproteġu kieku? X'annimal tipproteġu? Hemm ħafna, ma wieħed u titważlu Il-klieb. Il-klieb? Għaliex il-klieb? Għax hawn ħafna nies qed iħalluhom barra mitluqin hekk u minflok jgħinuhom iħalluhom hekk. U minflok iħalluhom hemm jistgħu jeħduhom l-animal welfare jew shelter. Xi shelter, eżattament, jew min jaħqarhom l-ar. Kważi ħert ħallih barra jiġġilha milli taħrux vera. Aw min nies pereżempju ħalluh mingħajr ikellu ilma biex imut biex iżu ma jkollux din biex jkun iżom ħaj. Eżatt. Ġifieri aħjar pereżempju jekk ma jkunux iriduh jieħduh l-animal welfare milli ħallu hemmhekk. Eżattament. Inti x'issalva? Jien kieku issalva il-pandas. Tkun ma ħelwi. Iva, vera ħelwin il-pandas. U ma tanċaw minnhom. U mela nibża, per eżempju, nkun qed intih xi ħagi hekk. U jdu fuqi. Ġieli għannaqċi panda. Nixtieq. Tajjeb. Xeħlew anka jinfaru neggustok, ma ħelwin jekk jirrumbla. Softek. Ma xeħlew. Nara, min iktar. Inti, daqsek, qabżitek. Tal-axħar issa jkollok. The best for last, Le, save the best for last, all right. Kieku kellek terġa' tmur lura fi żmien, x'tagħmel biex tevita l-problemi li għandna llum fl-ambjent? Time travelers. Ejja, kieku jkun tkunu time travelers u tmur. X'tagħmel kieku, Elena? Kieku kont minn qabel kon noħloq xi ħaġa biex jgħin l-ambjent u inaddaf iżjed bħal xi mexin kif qalet biex innatfu il-baħar u l-ambjent u ma naqtawx ħafna siġar biex nqogħdu nibnu l-binji.
All right. Ġviri kieku kont b'xi mod tagħmel mezz li tafżal kulħadd u tipprova tgħin biex inżommu l-ambjent eżatt, inżommu s-siġar pereżempju. U toħloq din magna minn qabel. Dik idea tajba, Prevention is better than cure, jgħidu. Mhux vera. Jien kieku nprova nsib in-nies li kienu jisimgħuni, kienu jagħtu kasi. U ngħidilhom x'kien jiġi, ħalli nipprovaw. By 2025 ħajġri hekk u hekk. Imma jekk nieħdu ħsieb minn qabel ma jiġrix hekk. Mhux vera. Ġifieri tuħsib tafżhom li x'ħajġri tajba, xkun ġejja mill-futur. Tajba. Jekk jemnuni insomma. Jekk jemnuk, insomma tissib tieħu xi ħaġa miegħek fil-każ, tkun tmur rajdu mara din rajtu bħala dik ġejja mill-futur. Imbagħad pereżempju jekk palma qalet jekk pereżempju tgħidilhom jistgħu pereżempju ma jkunux ta' dik il-din ma jemnukx ukoll u pereżempju jkun xi ħaġa oħra se jiġri mhux dik il-ħaġa. Ġieli tiġri. Ġieli tiġri wkoll, ma jekk tkun tipprova tkun konvinċenti u ħaġa li vera tikkonvinċihom biha u xi mobile tal-lum. Noqgħod noħodilhom rittratti biex jaraw. Eżatt, urjom l-AI il-ChatGPT dik żgur jistaġbu biha. Kollox jagħtik. Kollox jagħtik, eżatt. Tajjeb, l-aħħar waħda inti, niġbed. Issa sew. Kif taħseb li nistgħu nsolvu l-problemi tat-traffiku f'Malta? Mela ħanna kemm għandna ħin. Mela. Jekk toħroġ b'xi idea tajba din għaddu għall-Ministru tat-Trasport u ħanejdlek jaftieħu Premju Nobel fuqha. Ma ħanaħseb taf Aħseb sew ħalli ma tmurx ma teħdux maħabba fina. Biex insolvu l-problema ta' traffiku, jien naħseb traffiku hija waħda mill-ikbar problemi li għandna f'Malta. Għax hemm ħafna pollution. Jagħmel ħafna pollution, kondum ħafna biex naslu minn posta li ieħor naqtaw qalbna ma nafx ma jiena li traffiku hija waħda mill-affarijiet li jeżistu jew għax jiena ndur ħafna. X'tagħmel inti? Tista' tagħmel li trid tajjeb kieku qed nimmaġinaw aħna dejjem. Jiena kieku, pereżempju, jekk taf il-ċaħat li ħatmur l-istess post, tajt kemm nies li tista'. Ħalli ma jqogħdux jiġibu l-karazzi tagħhom u jqogħdu jkun hemm balla affarijiet. Dik nirreklamawha ħafna u ma tantx jagħmluha. Jiena naħseb li minflok jużaw karozzi li jużaw il-gas, jużaw iktar roti, biex jagħmlu l-eżerċizzju u karozzi pereżempju li mhux elettriku eżatt. U jagħmlu iktar traffic lights, mhux pereżempju waħda fil tara. All right, biex qisu traffic ikun ikkoordinat iktar. Ora, pero semmejt tar-roti, sorry għal waqfek, taħsbu li huwa tajjeb li huwa safe biżejjed li nsuq ir-roti f'Malta u li għandna biżejjed. Għax ikun hawn xi wieħed jew waħda ma jkunux sew, imorru bum. Ikun hemm min nies sejrin gas dawn bil-karozza u jistgħu jtajruhom il-weġġaw. U pereżempju ġieli rajtuhom il-bike lanes tafu li għandna bike lanes saw Malta. Għandna biżejjed bike lanes Le. Jiena ktejdu li fejn bike lanes naħseb noddhom fuq forsi jekk forsi żewġ idejn. Meta tara bike lanes iktar tara nies jimxu mflok roti. Jew x'jiġri, tibda bike lane u x'jiġri mbagħad. Tispiċċa f'nofs it-triq. Eżatt, nofs it-triq tibda bike lane, issa x'ħan nagħmel? Nitfarru ta' fil-ġemp u nitlaq jew niddobba lift. Jiġifieri jekk tinkorreġġix ir-roti naħseb trid tagħmel mezz kif tagħmel it-toroq tagħna tajbin biex isuq roti fihom. Unkella ftit bankina akbar. Bankina akbar, eżattament. Per esempio, unkella bankina taqsama minn nofs, biċċa l-bike lane u biċċa l-walking. Għal ma jagħmlu eżempju barra minn Malta hemm ħafna postijiet hekk hux veru. Xiktar ejja. Problema ta' traffiku, kif għansolvuha? U anka dik il-ħaġa fej kunem xi traffic jam li għandna ħafna problema f'Malta u jkollha bżonn tgħaddi ambulanza biex tgħin li xi ħadd xi emerġenza ma tkunx tista' tgħaddi għax kun hemm ħafna traffiku. Vera għax it-toroq tagħna mhux wisajn biżejjed. Ma jkun hemmx post fejn jersqu l-karozzi biex tgħaddi l-ambulanza. Aħjar jagħmlu xi emergency lane.
Għanna bżonna dik. Tittarannix bizzejet lanes biex naddu aħna separa l-emergency. Għanti għanna naqabas lanes rikultant forsi biex jaddu l-basis. U fil-roundabout, per eżempju, kullħat ikun irti għaddi gas down, għax ikun maġġel, u ħadd ma jċedi l-ħadd, u mbagħad per eżempju jekk tkun, per eżempju, jekk jiena ommi u ġara ħaġa nanna, ħadd ma jkun irti ċedi, ġifieri kulħadd ikun irti jgħaddi l-ewwel u hekk tibqa' hemmhekk. Ma dak nasib kollu ħabba l-ġen li għanna għax nibżaw li ma naslux u għax neħlu f'postijiet u mbagħad nkunu tar tal-postijiet oħra, però kollu kam sibu soluzzjoni waħda, pereżempju ġili jsemmu il-metro, ġili jsemmu nużaw il-baħar, ma nafx. L-imkieku tagħmlu hekk intom. Xi ħaġa anke jekk diffiċli ħafna biex issir, għax intu l-affarijiet li semmejtu kollha huma possibbli nagħmluhom, mhux veru inna nisimgħu dwarhom, xi ħaġa hekk li forsi tista' forsi solvi l-problema. X'naħsbu li il-metro, ma nafx, x'nużaw, helikopters, ntiru, nomu. X'taħsbu tkun soluzzjoni? Jamlu metro taħt l-art. Il-metro taħt l-art taħseb l-iktar nużaw taħt l-art. Ma jena nibżaw mbagħad għax ma per eżempju ta' fuq ma tkunx forsi stabbli u jkun hemm ħafna korozzi, ma tmux eżatt taqa' u per eżempju di ma tkunx tajba. Barra minn Malta hemm ħafna metros. Imma forsi jkun hemm xi balance beam jew xi ħaġa. Ikun meta jkun hemm taħt l-art fis-saqaf ikun hemm ħafna ħadid biex meta jekk pereżempju jixxaqaq ftit il-road ikun hemm jaqgħu mhux jaqgħu fuq il-karozzi l-oħra. U le ovvjament ikassilti tissir sew, ovvjament ikun hemm il-periti u l-inġinieri jieħdu ħsieb kollox u hekk. Imma l-metro soluzzjoni il-metro soluzzjoni, sur ministru, il-metro soluzzjoni, ok, skont kif għaluna l-atfall. Mela, jiena, però, il-lum ġimana u kol, reġa ħajkun maħna Brian, u ħajajdinna da' xej, forsi l-perspettiva tiegħu dwar l-ambjent, dwar dak li tkellimna aħna, Brian huwa uffiċjal edukattiv fi studi soċjali, u ħajdinna da' xej il-perspettiva tiegħu, forsi nitalmu da' xej iktar. X'taħsbu, naraw x'jaħsbu dwar l-idea il-proponimenti li ħriġtu bihom intu forsi wassalhomna u jaslu x'imkien tajjeb għall-Premju Nobel? Għall-Premju Nobel, tajjeb. Ħaltaqgħu miegħu dalat. U issanna magħna lil Brian Kirkop, kif inti Brian? Mhux ħażin tajjeb ħafna llum. X'taħseb mid-diskussjoni? Nieħu pjaċir nara dawn l-istudenti jagħtu l-opinjonijiet tagħhom u jaħsbu dwar l-ambjent li ser jirtu minn għandna bħalissa. Infakkarkom li l-ambjent u dak kollu ta' madwarna mhux is-siġar biss, imma naraw l-ambjent mill-dak naqsmuh fit-tnejn, dak tal-naturali, siġar, ħdura, baħar, eċċetera, u dak li huma magħmul mill-bniedem. L-istudenti Melania, Zeja, Jan u Elena tkellmu u irrealizzaw li isma rridu nieħdu ħsieb l-ambjent għax fl-aħħar mill-aħħar jekk l-ambjent ma nieħdux ħsiebu aħna ħambatu. Taw ħafna punti fejn l-aktar wieħed li joġobni huwa li isma in-nies jagħtu każ il-flus. Mela noqogħdu attenti kif nużaw ir-riżorsi tagħna bl-aħjar mod. Fil-temi ambientali dejjem nibbażaw fuq it-3 R's. Tafu li huma 3 R's? Li huma? Reuse. L-ewwel waħda li imma? Reduce. Reuse u recycle. Mela, l-ewwel irridu innaqsu l-użu tal-affarijiet. Innaqsu l-użu tal-affarijiet billi naraw jekk hux vera għandna bżonn immorru dak il-post u naqsu naqra mit-trafik jekk m'għandniex bżonn ma mmorrux. Naraw jekk għandniex bżonn nixtru flokkijiet oħrajn u nġibuhom minn barra, eċċetera. U nippruvaw innaqsu kemm jista' jkun l-affarijiet li m'għandniex bżonn. L-affarijiet li għandna nerġgħu nużawhom. We reuse. Ħalli kemm jista' jkun ma narmux l-affarijiet fil-landfills u f'affarijiet bħal dawn. Wara li we reduced u we reused, noqogħdu attenti li we recycle. L-idea tal-CRS hija idea tajba. U ovvjament laqatni kumment ta' xi ħadd minnkom li jiddispjaċik tara persuni ifittxu fiż-żibel biex
jieħdu 10 cents ħalli jmorru jsarfu għax forsi m'għandhomx flus, etc. Veru jiddispjaċik għax jekk nieħdu ħsieb l-ambjent kollha f'daqqa, nies bħal dawn ikunu jistgħu jagħmlu affarijiet oħrajn minflok jiġbru miż-żibel. Li ninkwieta, jiddispjaċini għax intom bħala żgħażagħ ma esperjenzajtux xi ġifieri fl-ambjent fid-djar fil-irħula tagħna nilagħbu fit-toroq. Ma esperjenzajtux mixja fil-widien kif konna nesperjenzaw aħna qabel ma kellna dan il-bini kollu. Semmejtu tajjeb li l-bini huwa importanti għalfejn għax għandna bżonn ngħixu fejn noqogħdu turisti. It-turisti għandhom bżonn ħafna x'għandhom bżonn it-turisti? Lukandi, postijiet fejn joqogħdu, guest house. Fejn jistgħu jmorru jieklu. Fejn morru jieklu. Ġifieri dawn ma nistgħux naqbdu ngħidu ma nimlux aktar, imma rridu noqogħdu attenti li dak li għandna Ma nibdux iż-żejjed. ma nimlux iż-żejjed u dak li għandna nieħdu ħsiebu. Ħalli lill-tfal tagħkom inħallulhom xi ħaġa li japprezzaw is-sabiħ ta' Malta. Malta għandna ħafna postijiet sbieħ fejn immorru nowmu, fejn immorru bil-goggles, fejn immorru nozzu, fejn immorru fin-natura, irridu napprezzawhom. Li ma narmux fl-art hija ħaġa importanti ħafna. Jien nasab kważi għamilżek imma dnub li għadna ngħidu għasallum. Għax it should be common knowledge li ma tarmix fl-art, ux, fil-sens li dil-ħagġa li jisek trid tgħidilhom li dak li jkun lin-nies inħossa kważi redikola, ma nafx kif taraw, ma nafx jien għalina nara ovvja, taf kif, ma tagħmilx l-ambjent id-dam inti bort fih, dal-post b'xi mod jogħġbok, b'xi mod forsi tixtieq Billi tieħu borża u terġa' tieħu l-affarijiet miegħek id-dar. Ma tibgħux gost tmur x'imkien fejn maħmux, allura tħamġu inti. U jekk tkun fuq il-baħar u għandek sigarett, mhux intom u jekk jista' jkun anke meta tikbru ma nużawhomx, imma jekk persuna xi ħadd mill-ġenituri spiċċa jieħu sigarett, għalfejn għandek tarmih fil-ramel, u mbagħad forsi jkun hemm xi tifel qed jilgħab fil-ħamriqa u fir-ramel u jerfa' dan is-sigarett fidu, eċċetera. Nippruvaw nieħdu ħsieb dawn l-affarijiet. Importanti li ħin minnhom xi ħadd minnkom semma importanti li ikun hemm nies li jagħtu kasna. Jekk intom ma jagħtux kaskom, intom tridu tkomplu titkellmu. Tridu tkomplu taqsmu l-opinjonijiet tagħkom biex xi darba dawn in-nies il-kbar jisimgħukom u jagħmlu dak li tixtiequ intom. L-ambjent jekk nieħdu ħsiebu aħna kollha kemm aħna ħangawdu mhux il-kbar jew iż-żgħar biss. Kulħadd igawdi u anke l-Maltin, it-turisti u kollha. U issa ħanibdew sena skolastika oħra u kemm jista' jkun noqogħdu attenti li nżommu dejjem f'moħħna. Reduce. Recycle. Eżatt, importanti f'dik l-ordni. Għax aħna millux kont nara dokumentarju dwar kemm narmu. L-ammont, eżempju, nixtru ħwejjeġ ġodda li m'għandniex bżonn, narmu l-antiki. U hemm postijiet barra aħna Malta forsi ma narawx daqshekk, għax aħna Malta għalkemm naraw ħmieċ u barazz barra imma pjuttost jisom miġburin u xejn. Imma hemm postijiet barra minn Malta fejn l-erjas huma magħmulin miż-żibel. Ma jkunux għadhom użawhom il-ħwejjeġ li l-antiki jixtru oħrajn ġodda u jgħidu u le dawn ilhom għandi u jaqbdu jarmuhom. Jiena għandihom xi kuġina jew ħabbiba. Jiena għandihom pereżempju li ma jkollhomx ħwejjeġ u hekk. Ħalli ngħinuhom. Iva, ukoll. Però xorta rridu noqgħdu attenti kemm nixtru għax ngħidu ma tantx narmu, imma jekk nixtru ħafna ħanarmu ħafna wkoll, għax dan kulħadd għandu limitu tiegħi, mon tiegħu m'għandniex djar tagħna u hekk endless, ġifieri noqgħdu attenti kemm nixtru anke llum mobile wara sentej tibdlu x'ha tagħmel bih. Tarmih. Dejjem jisbiex ma tarmiħx inti tieħi xi ħadd wara ftit jarmiħu wkoll. Jiġifieri dejjem nibdew mill-ewwel pass. Naqsu li nixtru, naqsu li nużaw, fehmt affarijiet li nistgħu nibqgħu nużawhom, eċetera. Mhux veru. Mela, għandkom xi ħaġa xi żżidu? Le, kollox tħossu li jettu taħsbu solvejnija problema tal-ambjent? Le. Imma
Imma kma differenza. Samme ftit differenza proset ma jemmi ħanżejt xej. U jekk nagħmlu kollha ftit differenza, nkunu qed nagħmlu ftit differenza ikbar. Hija importanti. U qed taqtaw qalbkom fuq din. Eżattament, veru. Mux, it's not really related. Imma, inti jismi, your second name, Kirko. Akka jiena. Forsi skopru Eżattament. Jista' jkunu wkoll. Lahu. Malta Zajra, Malta Zajra. U għax Malta Zajra rridu nieħdu ħsieba iktar, tajjeb ħanżomma mat-tema. Tajjeb. Mela jiena nixtieq l-ewwel net irrid ngħidilkom thank you ħafna tal-ġejtu llum. Grazzi wkoll lis-Sur Cardona li ġabkom hawn illum mhux hekk. L-assistent head tagħkom. Grazzi l-iskola primarja wkoll ta' Birkirkara li offritilna dawn l-erba' studenti ħelbin u bravi għallum biex niddiskutu dit-tema li tinsama forsi faċli fis-sens għax spiss nitkellmu dwarha, imma mi faċli xejn għax hija diffiċli ħafna biex nattakkaw din il-problema ngħidu hekk li spiss nitkellmu dwarha. Bħala grazzi wkoll nixtiequ natukom dan il-ktieb huwa pubblikat minn Fondazzjoni Satar huwa jismu Stejjer tal-Waħx. Miktub minn Trevor Zara, ma nafx ħadd inkomandu jew le. Le? Naħseb għandi xi wieħed. Għandek xi wieħed ta' Trevor Zara nossum li għandkom xi wieħed. Però dan huwa ktieb li ħareġ midux ħafna, huwa sabiħ immens bitpinġiet ukoll tagħna din dibattista bitkom wieħed kull wieħed taraw biex inżommu mat-tema tal-ħorer li semmejna l-ewwel. Tajjeb, hopefully ma kellix għalfej, thank you, ma xarta. Nżommu mal-ħorer, nispera ma xi ħadd laqa' tajdu bil-BCRS bl-ktieb. Dakku grazzi ħafna, grazzi l-segwaċi tagħna wkoll narawkom id-darba li jmiss.